Iktar ma jgħaddi żmien iktar qed iqumu mistoqsijiet dwar ix-xogħlijiet li saru lil Mario De Marco meta huwa kien Ministru tal-MEPA. Xogħlijiet li ma ħallas għalihom u talab biex iħallas biss wara li rriżulta li l-kuntrattur li għamillu x-xogħol jissemma f'Panama Papers. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Edward Zamit Lewis għal jekk ix-xogħol beda 7 snin ilu mill-aspett legali dan il-każ huwa preskritt għax il-kontijiet suppost jitħallsu sa 5 snin wara. Fl-istess ħin innota l-iskuża ta' De Marco li ma ħallas qabel għax ix-xogħol kien għadu għaddej u allura staqsa kif kien issa li ħallas. Dikjarazzjoni oħra ta' De Marco li tixet l-inkonsistenza. Il-Ministru żied li Simon Busuttil kien qal li mal-ewwel xamma ta' suspett huwa jieħu azzjoni, dan fl-istess ħin li jniżżel in-nies fit-toroq huwa jipritka mod u jagħmel mod ieħor. Għaldaqstant dan huwa eżempju ċar ta' double standards. Għamilna dil-konferenza stampa biex noħorġu il-kap tal-oppożizzjoni huwa il-paladin ta' double standards. Meta jikkritika l-gvern jgħidilna li huwa ġustifikat u kważi s'issa talab bej wieħed oħra rriżenja ta' nofs il-kabinet. Però meta jasal għall-affarijiet tiegħu għan-naħa tiegħu jgħidilna tfiħta tajn u immorali anke fejn jidħlu ż-żewġ viċi kapijiet tiegħu. Jiena naħseb nemmen li mhux il-mod kif nagħmlu l-politika.